Nil-għakom għal-fitness ma' Jessica, ta' fursenejt, ta' darba warming up, suppos diġa' għamiltuħ, minn forsi ħajamlu aktar tarda l-workout importanti, tibta' warming up, tamluħ qabel ibda l-workout, kull workout li tamlu, biex nevitaw injuries u tipreparaw il-muskoli u l-ġisimkom għalli tħamlu fil-workout. Kif għedin taraw għandi zewġ kettlebells, sa' nispjega l-fejt nejn, imma l-ewwel biċċa waħda biss ħannużaw. Importanti li kolkom ukoll tip ta' timer illum mobiles koll għandhom stopwatch ġifieri mhix skuża jew l-orloġġ ta' kċina araw fejn l-aħjar għaliex kull exercise ħad tagħmlu minuta dejjin fuq kull exercise. Ġifieri ħajkolkom timer, l-exercise ħad tibdew ma' zero, minuta għamlu kemm tifilħu u the next minute il-minuta li jmiss ħad tagħmlu l-exercise li jmiss, ġifieri ħajkun daqsxejn fast paced. Għandkom ir-rest ukoll, tinkwetawx, ħanispjegalkom se nagħmlu. L-exercises kollha minnihom. Fil-programmi li għaddew, għanibdew bil-sumo deadlift high pull, min mandux forsi kettlebell xorta jista jagħmilhom bid-dumbbells jew forsi għandu basket naqra tqil jew xi tip ta' weight li tista' taqbad bidejk it-tnejn u tolli. Mela, saqajkom daqsxejn miftuħin għaliex sumo deadlift, mela sumo saqajna miftuħin iktar minn squat. L-importanti swaba ta' saqajna mdawrin il-barra u l-irkubtejn ħajkunu mdawrin il-barra wkoll, jiġifieri nevitaw l-irkubtejn jidħlu l-ġewwa, kubtejn għall-barra. Minn forsi jipreferi l-għom daqxajn iktar minħabba hip mobility, tistaw ukoll dejjem zommu il-hips tirani neżlinu darna jibqa dejjem dritt. Kettlebell f'idejna tnejn, ħanerfaw il-kettlebell mill-art u ħanolluha sa taħt geddumna. Mela f'moviment wieħed, kettlebell titla, kompru niġbduha taħt geddumna. Il-minkeb irid ikun it-tnejn li huma jħarsu l fuq, jisna li trave. Fil-importanti, niġbdu l-kettlebell il fuq u l-elbows il-minkeb ikunu tnejn li huma il fuq. Nevitaw is-naqtates noqogħdu hekk. Mela, 1 minute, sumo deadlift high pull, idealment missuwa mal-art, missuwa mill-mod, jekk għandkom xi maqdum, ħanevitaw nagħmlu ħsar. Kif illestu minuta sumo deadlift high pull ħanamlu minuta kettlebell swings, jiġifieri kettlebell ħad tibqa' f'idejna, ħankomplu trikkjaw u nittestjaw ftit il-grip. Għamenjom programmi passati, ftit ilu għamilna kettlebell swings, użaw il-hips, użaw saqajkom darkom jibqa' dritt. Tistgħu il-kettlebell tolluha eye level. Russian swings. Tajjeb ħafna, 1 minute kettlebell swings. Kif illestu il-kettlebell swings, ħanoqgħdu mal-art u ħanagħmlu Russian twists. U nistgħu nużaw il-kettlebell ukoll. Min-naħa l-oħra, minuta sħiħa. Sejrin, jekk min forsi preferi minn għal-kettlebell jista' wkoll għal-minuta sħiħa. Wara Russian twist, ħanagħmlu kettlebell quddiemna, ħanoqgħodu ftit lura, saqajna it-tnejn li huma naħa minnhom u ħanollu. Issaqajna tnejn minn naħa l-oħra tal-li kettlebell. Minuta sħiħa. Wara dawn l-erba' exercises għandkom minuta rest. U terġgħu tibdewhom mill-bidu u ħad tagħmluhom 4 darbiet. Jiġifieri għandkom qisu 15 minutes mingħajr ir-rest tal-aħħar 15 minutes għaddejjin. Kemm infakkarkom malajr x'għamilna. Sumo deadlift high pull. Wara sumo deadlift high pull għandkom kettlebell swings. Mbagħad għandkom il-Russian twists, toqgħdu mal-art, kettlebell min-naħa l-oħra. Dew kollha l-minuta sħiħa, u mbagħad minn hemm saqajkom min-naħa għall-oħra. U dejjem minuta kull exercise u minuta rest. Il-kettlebell l-oħra malajr ħażommuha fuq raskom. U provaw żommu kemm tistgħu minuta sħiħa bħala finisher. Min m'għandux kettlebell jista' juża dumbbells ukoll. U jien narakom għada għal aktar fitness ma' Jessica.